Matul ix-xahar ta' Novembru, is-Suldati tal-Forzi Armati ta' Malta jinsabu għaddejjin fuq missjoni. Mhux missjoni ta' salvataġġ kif imdorrin narawhom f'ħidmithom, imma missjoni sabiex iqajmu kuxjenza dwar Movember. Kampanja internazzjonali li ta' fil-bidu tagħha fl-Awstralja, iżda fl-aħħar snin bdiet tingħata importanza f'Malta wkoll. Matul ix-xahar ta' Novembru, l-irġiel ħallu l-mustaċċi jikbru sabiex titqajjem aktar għarfien dwar is-saħħa tal-irġiel. Fosthom il-kanċer tal-prostata u s-saħħa mentali tal-irġiel. Is-Suldati tal-Forzi Armati ta' Malta ħadu sehem f'din il-kampanja biex jiġu eżaminati wkoll kontra l-kanċer. Dan anki għax hemm membri fl-Armata li għaddew minn esperjenza qarsa li mmarkatilhom ħajjithom. Il-Warrant Officer 2 Mario Abela qal kif bħal dan iż-żmien sena huwa tilef lil missieru bil-marda kifra tal-kanċer. Minħabba l-marda qrida tal-kanċer kif il-missieri u kellu eżatt ġifieri kanċer fil-prostata fejn bażikament ġini qes bħal-lum xahar bħal żmien sena bħal mattilkom. Huwa tajjeb, naħseb huwa tajjeb ħafna li aħna bħala Forzi Armati ta' Malta nagħmlu din it-tip ta' awareness biex aktar irġiel imorru jagħmlu testijiet li hemm bżonn biex ikunu aware li din il-marda tista' taħkem kull raġel. Il-Forzi Armati ta' Malta hija l-akbar forza tal-ordni f'pajjiżna li tiġbor fi ħdana mal-1800 soldat. Għaldaqstant lan sabiex jipparteċipaw f'din il-kampanja kien li jitwassal il-messaġġ biex l-irġiel jieħdu ħsieb saħħithom u jagħmlu t-testijiet. Il-Lance Bombardier James Mushi fisser għaliex ħass li għandu jipparteċipa f'din il-kampanja. Bdejt nħaddan din l-inkabbar il-mustaċċi bħala awareness minħabba il-prostate cancer u kanser fit-testikoli wkoll tal-irġiel. Apparti l-kampanja Movember fix-xahar ta' Ottubru, l-Forzi Armati ta' Malta pparteċipat ukoll fil-kampanja Pink October organizzata minn Marigold Foundation. Bilan li tiżdied aktar kuxjenza fost in-nisa, jelbu l-biża' u jagħmlu testijiet neċessarji għax meta l-kanċer tas-sider jinqabad fl-ewwel stadji tiegħu hemm possibilità ferm akbar li jitfejjaq.